Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Buonasera l kulħadd, nispera qabel xejn illi tinsabu tajbin lura Malta wara esperjenza memorabbli ġewwa Silverstone fejn fuq nota personali kien ir-ritorn tiegħi fit-trakka tal-Formula Wieħed wara 6 snin u illum sibt ukoll l-okkażjoni kemm niċċekkja ħaġa malajr illi nidħol ftit live biex l-ewwel nett niddiskutu l-esperjenza indimentikabli illi kelli ġewwa it-trakka Ingliża kif ukoll il-tellieqa niftaħ naqra l-kummenti tiegħi fuq it-tellieqa innifisha. Infakkarkom qegħdin live, vuol min irid isaqsi vuol issaqsu li tridu fuq Silverstone, ovvjament fejn nkun nista' wieġeb sew wieġeb. Feel free li tinteraġixxu min irid ħalli xi kumment xi domanda. Saqsi, ovvjament illum se nkunu aktar f'burda ta' rilassata. Il-programm ħanaqsmu fit-tnejn kif qed ngħidu. Fl-ewwel parti tal-programm ser nitkellem naqgħod dwar l-esperjenza tiegħi fl-Ingilterra, fit-tieni parti nitkellmu fuq it-tellieqa u għandi wkoll il-raġuni fejn bdejna dal-programm tard ħafna ritratti furikom fuq l-esperjenza tiegħi f'Silverstone, speċjalment il-ħamis u l-ġimgħa. Xumma t-sibtu ħatrid iktar nifoka fuq it-trakka, fuq x'kien qed jiġri fit-trakka. Insomma, nibdew minn hawn. Ma trakka kbira ħafna ikkumparata mal-Barcellona u l-Budapest li żort. Diversi attivitajiet u stalls u ħwienet imxerdin mat-trakka kollha. U ħansejħilek il-weekend tiegħi beda l-ħamis meta kelli l-biljetti għal dik li hija msejħa bħala Inner Track. Inner Track illi waslitna biex niġu hawnhekk kif qed taraw fl-ewwel ftit metri barra id-daħla tal-paddock. Bit-tama illi jieħroġ xi Angelo Custodiu jew naraw xi Angelo Custodiu dieħel u nkunu nistgħu nieħdu xi selfie jew xi firma għal min kellu miegħu. Jiġifieri dan kien biljett apparti li ħallast il-biljett ta' trakka u tista' tgħid għamilt 3-4 sigħat fix-xemx mill-wieqfa, ovvjament nittamaw illi niltaqgħu ma' xi ħadd jekk almenu ma niltaqgħux ma' xi ħadd neħdu r-ritratt tiegħu nispeċi rajnieh. U rajna nies fil-fatt fil-mawra tagħna tal-ħamis kien hemm min bħal Gasly u Stroll illi baqa' dieħel ġast qalilna sorry I'm running late u baqa' dieħel, kien hemm min waqaf u kien hemm min ma overall ekkajjatna 4 persuni
tnejn ġew. L-ewwel bniedem illi tfaċċa ftit sigħat wara li ġie mħabbar bħala s-sewwieq il-ġdid tal-ħass kien Oliver Berman illi dar ħafna mill-kanċelli, ħal-firem, ħal-ritratti u kif qegħdin taraw hawnhekk ritratt ma' sewwieq futur tal-ħass u biex anke nibdew naqgħu bil-botti is-sewwieq li bħalissa qed iżomm il-Ferrari fit-tieni post tal-klassifika tal-kostrutturi ma fuq qed se nitkellmu. Iżjed ritratti minn din il-mawra tad-diqis u xi si oħra u mument naqra ħelu minn dinna il-mawra tagħna u jitfaċċa Roscoe il-kelb ta' Hamilton illi tgħidx kemm qal applawżi u ċabċib u ngħidulu Roscoe. Voltieri għal minn bħali jħobb il-klieb jew speċjalment ir-razza. Din ir-razza il-British Bulldogs skulħa pjaċir jara lil dan li hu x'inhu huwa wkoll personalità fil-trakka tal-Formula Wieħed sadattant ukoll leħqu daħlu Gasly u Stroll għajjatnilhom xejrulna jien sakemm wasalt fit-tarf tal-linear track ukoll rajt il-Van Dorn għaddej bil-scooter li llum qiegħed l-eks-sewwieq tal-McLaren illum qiegħed test driver minn Aston Martin għajjatlu u sellem ma għaddej daħal Della Rosa ukoll li daħal mal-ġener m'għandix ritratti tagħhom jew magħhom però. U għal-ħabta tas-satej mbagħad jitfaċċa Toto Wolff illi niggarantilkom jien meta naraw live tgħidu kemm hu twil il-bniedem. Jidher fuq it-television ma taraħ live ċertu impressjoni fatak fir-ritratt kulħadd jgħajjatlu xejrilna u baqa' dieħel imma almenu dak li jkun sellem m'għamilx ta' salvaġġ. Ftit wara mbagħad tfaċċa ukoll Mick Schumacher u Mick Schumacher hawnhekk għandna ritratt miegħu ukoll dar ħafna mill-kanċell, kanċell qed ngħidulna madwar 10 metri, 10 metri u nofs kont qiegħed viċin il-paddock. Indaħla tal-paddock imma mbagħad isu għandek kellek kantuniera sħiħa. U Mick waqaf jieħu ritratti, waqaf jieħu selfies, Voldi dam isu dik l-20 minuta magħna il-partitari u sa ċertu punt ħalli ngħidu hekk. Lilin mill-fatt illi jien partitarju kbir ta' Damien Hill apprezzajt il-fatt illi għandi wkoll ritratt ma' Mick illi minkejja kollox huwa tista' tgħid ukoll ħanejdu hekk it-tielet sewwieq tal-Mercedes imsemmi wkoll mal-Alpina s-sena d-dieħla. It-tifel ta' Michael Schumacher ħanejdu hekk sa ċertu punt m'għandniex ingorru apprezzajt il-fatt ukoll illi għandi dan ir-ritratt ma' Mick Schumacher. Hawnhekk qed ngħidu isu kienu 3:43. Jgħaddi ftit tal-ħin naraw taxi ħirġa dieħla lejn il-paddock u minn il-paddock minn din il-taxi joħroġ Lando Norris. U tista' timmaġina il-partitari li kien hemm u fuq kollox jien. Incidentalment ħdejja kien hemm bniedma illi kellha kif se nsejħilha kartuna wiċċ Lando. U Lando ħareġ min-naħa tat-taxi u aħna konna faċċata. U ovvjament bdejna ngħidulu speċjalment di kif Lando spotja lil din it-tfajla Reġa daħal fil-paddock ħareġ
U ġiħdejna u jiena l-issaċċa speċi, u provajt najjatlu speċi, ma tantx ħa għaniet wek. Ifferma xi tliet ritratti, u b'xi mod irnexxieli wkoll nisraq dan is-selfie ma' sewwieq tal-McLaren kien qed jiffirma appuntu dik il-kartuna. Issa forsi tgħiduli ma ġiex wiċċu ħares lejn il-kamera, granted. Però f'dawn iċ-ċirkostanzi rridu nqisu żewġ affarijiet. L-ewwel qabel kollox, il-fatt li dawn in-nies mhux bħalna qegħdin divertita imma daw ikunu wkoll. Jiġifieri minn meeting għal ieħor għal fan event min jaf l-għandu x'kellu dak il-weekend. Jiġifieri jiena għalija personali illi għandi dan ir-ritratt li qegħdin taraw huwa diġà ħafna. Issa ovvjament kieku olla ġi ċentimetri rasu kien ikun bħalissa naħseb mhux biss profile pic fuq Facebook imma naħseb kull fejn tara tiegħi. Imma insomma u x'inhu minn hawn jew minn hemm xi ħaġa tibda. U nerġa' ntenni hija selfie misruq milli xejn. Kważi wara nitkellem nitlaq però għaliex kelli attività oħra filgħaxija illi se nirrakkuntalkom ukoll fuq attività ma' nista' nsejħilek l-aġenzija illi toħroġ il-biljetti tal-Formula Wieħed F1 Experiences. Jiġifieri vera din it-tellieqa kif se wkoll se taraw iżjed il-qudiem ma ġiet nissolt jew tnejn imma kienet worth it. Meta tkun worth it, worth it. U mort speċi ħriġt mill-inner track provajt nagħmel naqra dawra biex nara naqra x'hemm taf inti tirrilassa naqra. U mbagħad fil-aħħir kellna din l-attività ma' F1 Experiences illi kienet maqsuma tista' tgħid fi tliet partijiet. Ħadna parti mit-trakka illi hija l-kantuniera erba' bħalissa x'qed tiġini f'rasi. Il-kantuniera erba' kini ma nistgħu wkoll ngħidilkom jiġifieri qed nirreferu eżatt bejn insomma l-kantuniera Village konna jiġifieri u minn hemm kif dħalna kellna xarata oħra aħna F1 Experiences. L-ewwel nett kellna l-Alpine tas-sena l-oħra jidhirli illi hija din il-karozza ta' Esteban Ocon illi Ocon fit-telef Monaco fuq il-podium. Kellna wkoll ir-ritratt mas-safety car dik illi ġġan inkanta ħafna imma biex ngħidu kollox imma kienet is-sena għax kieku għadni ngarremdu frejja, you know what I mean. U mbagħad ġew ikellmuna diversi personalitajiet. Ġew ikellmuna Jack Crawford, is-sewwieq tal-Formula 2, ġie jkellimna David Coulthard, ġie jkellimna Brent Mailander, is-sewwieq tas-safety car, u ġie jkellimna xi bniedem tal-istatistika, u ġie jkellimna wkoll Martin Brundle li kien għalija mument prinċipali ta' din is-seduta. Bħas-solt bħalma jiġri f'kull vista li nagħmel lejn trakka tal-Formula Wieħed inżammet it-tradizzjoni li nieħdu r-ritratt ma' David Coulthard, issa ormai Coulthard sar appuntament fih. Din hija s-sitt tellieqa li rajt u jekk il-ħames tellieqa li rajt huma Coulthard issa għandha 5 ritratti fejn ukoll beda jirrakkuntalna il-kumment tiegħu fuq l-Awstrija, fuq l-inċident bejn Norris u Verstappen, parentesi żgħira. Ma nixtieqx nelabora ħafna fuq il-Grand Prix tal-Awstrija, ma ħassejtx li kien lok li nitkellem jiena wara dik it-tellieqa wara li ġara x'kont wisq maħruf, wisq. Anzi pubblikament nirringrazzja lil Andrew
tal-paċenzja kbira li ħa u qed short notice daħal u jagħmel ir-recording għax kieku tkellimt jien tant kont maħruq illi naħseb l-awtorità tax-xandir kienet tibgħat li multa u nifqu jiġifieri lura għal Silverstone. Għandna wkoll ritratt ma' Bernd Mailander, biss peress li l-Mailander kont ġa smajtu jitkellem fi bnadi oħra, kien hemm ukoll l-option illi mmur nagħmel dawra fuq it-trakka wieħed mill-trakkijiet ta' F1 Experiences. Esperjenza sabiħa immens li tdum madwar trakka leġġendarja bħalma hija Silverstone. U ukoll hija vodiri waħda mill-highlights rajna l-sewwieqa tal-Alpin ukoll jiġġogjaw tajjeb li ngħidu fil-fatajja tnielhom u xejrulna kienu Gasly u Dwan. Imma insomma kellna ġiex lebs li ovvjament anki għal minn bħali jħobb l-istorja tal-Formula Wieħed illi tmur u tara ċertu kantunieri illi jagħmlu l-istorja ta' dan l-isport hija xi ħaġa kbira wisq. Kbira wisq. Woodcock, Stowe, Cox, Megitz. Volliri imma se niġu bil-mod għal-jom. Nispiċċaw din id-dawra nara inħares il-fuq u nara lil Martin Brundle jitkellem l-opinjonista ta' Sky illi ġie bħala wieħed mill-mistiedna ta' F1 Experiences. U onestament l-abta tal-Malti għax defes minn hawn, defes minn hemm sakemm wasal fuq quddiem biex inkun nista' nisma' dak kollu illi Brundle illi jiena nqis bħala awtorità fix-xandir tal-Formula Wieħed kellu xi jgħid. U fost il-affarijiet Brundle metta magħna il-grid walks idejquh. M'għadhomx jogħġbuh. Jiġifieri rakkuntana xi żewġ aneddoti wkoll. Wera tama li 3 sewwieqa Brittaniċi jiġu l-ewwel u t-tielet fit-tellieqa u spiċċajna dina il-ġurnata memorabbli b'istessu storiku ma' Martin Brundle u xi ħaġa li taf inti tisma' l dan ir-raġel jitkellem anke volli tisimgħu live aħseb wara fuq it-televiżjoni aħseb wara live turik kemm jaf l-isport u kemm għadu passjonali għal dan l-isport. Mela, ħalli ntemmu l-ewwel parti ta' dan il-programm. Infakkur din live minn il-kistaqsi fil-fil. Billi nurikom video ta' 3 minuti fejn fih ser taraw xi videos li ħatina mid-dawra li ħadd fuq it-track ta' F1 Experiences maċ-ċirkwit se jkun hemm ukoll se taraw ukoll tal-Alpin jiġġogjaw. Insomma, ħana ħafna qraw issa jiena min-naħa tiegħi u nurikom dan il-video 3 minuti u mbagħad nerġa' nidħol jimxu nkompli nirrakkonta l-esperjenzi tiegħi ġewwa Silverstone. Oscar had a little spin at turn 4 in the 750. So hopefully he won't repeat that in the F1 car this weekend. Let's hope so. Yeah, you were really lucky not to make contact with him, right? Because you were just behind. But yeah, I'm quite sure he can manage to do better in F1 as he has showed the last few races. But we have some Lando fans here. We have some Max fans. Lewis here is on kind of low speed, grip getting out to the corner quickly. Who do you think good at that? Red Bull, McLaren, they seem pretty strong. Well, we have seen 4 teams fighting very hard the last few races. You know all about who I'm talking about. So let's see. I think McLaren can take the momentum with from the last few races. They showed very good race pace. Maybe not in qualifying. I think Red Bull is still a tenth or two better.
but during the race, yeah, we have seen Max earlier today, very, very tricky, and maybe also a corner where you don't want to have to come very pointy, so you don't want to have a very aggressive front. You need to, yeah, it's very fast, very technique. You need perfect downforce here. Absolutely. One quick break, but very, very well prepared for those corners. Yeah, I think the young drivers train lots, but it's not flexible to yes, everybody was looking to the pit lane, and he was going on the lap, yeah, so we missed him. And as I said, it's quite easy to miss the braking point for the 60 kilometer board there you see on the right hand side. Pit lane here is very tricky. It's about 19.5, 20 seconds here, so not that much. Mela, hemmhekk rajtu video ta' 3 minuti ta' esperjenza memorabbli ħafna. Id-dawra ma' ta' Silverstone fuq it-trak ta' F1 Experiences. Nissuġġerilkom ukoll illi jekk ikolkom l-opportunità ma titilfuwix u tapprofittaw tapprofittaw illi tużaw is-servizzi tagħhom għaliex huma servizzi nistgħu ngħidu hekk top. Nfakkurkom ukoll li qegħdin f'xandira diretta inħeġġukom biex tintervjenu. U hekk intemmet l-ewwel ġurnata tiegħi ġewwa Silverstone. Neġu issa għat-tieni ġurnata. Għalissa se nurikom ritratt u mbagħad se ngħidilkom l-istorja warajh. Min qatt kellu jgħidli illi jien kont se nerġa' nirritorna Paddock Club wara 6 snin. U l-istorja hi naqra differenti din id-darba u se ngħidilkom il għaliex. Meta il-ħbib tagħna ta' F1 Experiences jiena bqajt ovvjament nara dur il-websites biex nara x'opportunitajiet nista' niggwadanja għal din il-famuża mawra illi għamilt. U lejliet xi 30 qabel ma s-sibt kien fil-sibt tal-Grand Prix tal-Awstrija nidħol fil-website ta' F1 Experiences u nara Friday Only Paddock Club. U jien kif rajt hekk qed issa ċans. Issa ċans. U battini malajr il-sales representative li għandi kuntat miegħu
U għet l-ismet li di tista' tlaqqa informazzjoni fuqha. Għalli, iva, għalli għandna daw it-tickets u qegħdin dak l-ammont. Għetlu kieku jinteressani jiena, għalli biss li għand available għax qiegħed niċċekkja huma fil-hospitality tal-ħas, fil-hospitality tas-Sawber. U jien kif rajt hekk. Kont għadni qed nagħmel il-kalkoli tiegħi ovvjament, xorta nara li finanzjarjament nista' naffordjaw. U kif dan qal li hekk, jien waqajt, speċi fil-li kont għaw u fil-li mill-ħallas jew Sawber Marelli. U għetlu issa nkellmek jiena. Imma mbagħad bqajt naħdem fuqha u qed tisma' qed din opportunità li ma tiġix kuljum. Neħduha jew le, ma rridx jumejn naħseb. U it-tnejn filgħodu qed sakemm kont qiegħed nieħu għawma f'waħda mill-pixxini lokali f'Malta qed led darba ngħixu ġeddi l-opportunità ejja neħduha. Kont messaġġi rappreżentant qed l-ismet l-huma di jekk jien nieħu waħda minnhom dinha tinvolvi fi tinvolvi fi xi affarijiet. Qedlu jew ġast inkun marbut ma' garax wieħed jien. Għalli le, għalli tista' tieħu aċċess għal Paddock Club, fil-fatt għandu wkoll xi materjal li waqfa u mbagħad nġibu hawnhekk ħankun nista' nurjulkom. U ħroġ il-għaġeb uħroġ il-għaġeb qed ara darba ngħixu tlaqna xbin u ħadd din l-opportunità u mort għażilt il-hospitality tal-estate it-tim tas-Sawber biex niftehmu. Esperjenza emnuni memorabbli, indimentikabbli u iżjed. Il għaliex kif tidħol int Paddock Club se jtuk drink, welcome drink, u jtuk il-breakfast, u mbagħad titla' fl-suite tat-tim tiegħek kien hemm l-suites kollha volli Ferrari McLaren fil-fatt ukoll ħadd xi ritratti quddiem il-motorhome tal-McLaren kif jista' jonqos. Ma nafx hekk għandix xi nurikom fil-fatt. U wara l-ewwel sessjoni tal-Formula 2 kellna dik illi għal ħafna dilettanti tal-Formula 1 hija ħolma, għalija umilment ngħid li hija kienet realtà, jiena ngħid hija xalata. Għaliex niżluna fil-pit lane u kellna 3 kwarti minkejja tempo avvers ħafna illi nduru l-garaxxijiet, nieħdu ritratti mal-karozzi, eċċetera, eċċetera. U nistgħu wkoll nibdew sensiela ta' ritratti illi ser nurikom hawnhekk li qed quddiem il-garaxx tal-Aston Martin. Hawnhekk mhux għalfejn ngħidilkom. Vollieri u li tara l-karozzi quddiemek. Anke li tara l-mekkaniċi jagħmlu pit stop practice. Xi ħaġa illi hija daqba tgħid tkun tetta tal-Formula 1 hija ħolma hawnx illi tara dawn l-affarijiet kollha quddiemek. Jiġifieri l-karozzi ukoll minnhom ħareġ jagħmel meet and greet għal dawk li kienu fil-pits tal-Williams fil-suite tal-Williams Alex Albon illi qegħdin naraw hawnhekk. Vollieri ma tżardajtx għajjed għax kont naf li ma kienx ħajkolli ċans għaliex anki meta bdew idaħħlu n-nies fejn Albon kienet importanti li turi tal-Williams sa fil-fatt ukoll se nurikom il-pass illi kelli jiena aħna waqfna qabel karrellata ta' ritratti ukoll biex nurikom il-pass illi kelli jiena li kienet Vollieri hija l-Paddock Pass tal-Friday li kelli tas-Sauber steak. Dik Sauber ukoll
Il-biljett tal-Paddock Club xi ħaġa li żgur se tibqa' tifkira ta' din il-mawra memorabbli li kelli barra minn hekk ukoll it-tim tas-Sauber provda din il-kaxxa, kaxxa sabiħa, beretta, il-beretta tat-tim tal-Steak ukoll u ukoll isurdina il-kard. U nista' ngħidilkom minn issa illi fit-tim tagħna hemm partitarju u ex partitarju tal-Steak illi ser jieħu ħafna pjaċir malli jippreżenta ruħu qudiemi u nippreżentalu dawn l-affarijiet kollha il għaliex żgur li jagħtaq rasi u pjaċir bija ovvjament isensu bħajjiena ma jiġifieri imma ejja ħalli nkomplu naraw ir-ritratti wkoll il għaliex wara kollox għalhekk domt ftit ma ħriġt live biex inkompli nurikom ir-ritratti hawnhekk quddiem il-garaxx ta' Red Bull jiġifieri il-ħomor improvajt nieħu ritratt ma' kull karozza ħa ngħidlek mill-11 u wara festa din titfaċċa din is-sinjorina Mara San Giorgio F1 illi ovvjament kif rajta jista' jonqos tlab ta' ritratt ħadneħ ta' malajr u mbagħad ikella tkompli fuq xogħla ix-xalata tkompli però il-karozzi hawnhekk l-Alpine l-Steak u il-ħass pratikament għandna hawnhekk id-dawra mal mal-karozzi kollha. Mbagħad kien sar il-ħin għall-ewwel sessjoni ta' taħriġ ħieles illi jiena prattikament kelli veduta tajba ħafna, Paddock Club ikollok veduti tajbin ukoll, kelli veduta mill-Street and Finish Line, kienet veduta mill-aqwa u veduta mill-isbaħ ukoll fejn stajt nara l-karozzi għaddejjin ġew veloċità imma wkoll kif se naraw iżjed il-qudiem kien hemm ukoll diversi veduti oħra fejn stajna naraw is-sessjoni. U din kienet sessjoni illi Lando għamel lajja. Ovvjament, tistgħu timmaġinaw li kont sodisfatt ħafna b'dak kollu illi rajt. U mbagħad però qabel ma bdiet is-sessjoni jiena ġejna magħrufin fil-hospitality tal-Suite tas-Sauber illi kellu jkollna żjara wara tmiem il-provi l-ewwel sessjoni ta' provi liberi. U din iż-żjara ma kienet mingħand ħadd Zhu Guanyu illi ġie 5 minuti ħdejna kien hemm intervista qasira ma' rappreżentant F1 Experiences u ovvjament tieħu pjaċir illi tara ukoll sewwieq illi jitla' ħdejna u wkoll ikellimna. Irnexxieli nieħu ritratt miegħu iva imma ma tantx ġie tajjeb, Valdir ma deċidejt li ma ntellawx. U kif spiċċat din is-seduta kien hemm il-qualifying tal-Formula 2 iżda jiena bqajt indur u nmuf mal-Paddock Club sakemm nirċievi messaġġ mingħand il-kollega u llum nista' nsejħlu wkoll ħabib tagħna Pier Vella li Antonello fejn qiegħed ħalli niltaqgħu naqra ngħidu kelma. U ħadd pjaċir li ltqajt ma' Pier ukoll għamilna l-isbaħ siegħa nitkellmu u niddiskutu l-esperjenza tiegħi. Rax u l-weekend qed naħsbu li jista' ifassal il-weekend ukoll hawnhekk għandna dan ir-ritratt li xtaqt ukoll naqsam ma' Pier mill-mikrofoni ta' botta u risposta għal Paddock Club ta' Silverstone, memorja oħra illi żgur mhux se ninsa. U ta' min isemmi wkoll li fl-suites ta' Silverstone kien hemm diversi ritratti li ikopru l-istorja glorjuża
ta' din it-trakka fil-kampjonat tal-Formula 1. U jiena ddeċidejt li nieħu ritratti maż-żewġ istanzi partikolari illi għadhom sal-lum magħrufa mal-dilettanti tal-Formula 1. Dan l-ewwel ritratt huwa Silverstone 91 meta Mansell rebaħ it-tellieqa senna waqaf u taħ senna tal-lift il-Mansell wara fil-pits. U ir-ritratt ieħor ta' Silverstone 94 meta Damon Hill rebaħ din it-tellieqa. Kienu ħafna żied ritratti ta' vollieri wieħed jara. Ma insomma, inkomplu dan ir-rakkont u immorru għat-tieni sessjoni ta' provi liberi fejn ukoll dit-darba se nurikom viżwali differenti tat-tieni sessjoni ta' provi liberi permezz ta' filmat qasir ieħor illi ukoll dana prattikament kien mill-Kantuniera Club, l-aħħar kantuniera, imma kelli veduta tajba ta' xi żewġ kantunieri tlieta oħra. Imma ħalli naraw dan il-video qasir ta' madwar ġit minuti u mbagħad nerġgħu nidħlu live biex inkomplu l-periodika ta' ħdita, eċċetera. Nfakkurkom li qegħdin live min jixtieq jintervjeni go ahead. Is-sessjoni intrebħet ukoll minn Lando Norris u hemm ġenwinament bdejt nemmen illi naħseb fl-aħħar mhux talli rritornajt fit-traka talli hemm possibilità kbira li nara McLaren tirbaħ. L-illużjoni u kienet sfortunatament illużjoni ma ħanitkellmu fuqha ta' wkoll. Spiċċat dis-sessjoni u mbagħad kellna mument li ma stajtx nieħu ħafna ritratti il għaliex ma ħallewniex. Imma li niżluk fil-garaż ta' ninsaw minuti issa, seta kien il-Ferrari, seta kien il-Red Bull, d-dabġu ġew is-Sauber, imma l-fatt illi iniżluk fil-garax tas-Sauber ta' tip tal-Formula 1. Tara l-mekkaniċi jaħdmu fuq il-karozzi, tara t-tajers, tara x-xasi. Hija xi esperjenza illi hija ma nafx kemm jista' jkollok kumfawż iktar minn hekk tal-Formula 1. U hija xi ħaġa li ħanibqa' nżomm u ħanibqa' li napprezza milli kelli l-opportunità nagħmel.
Imma Voldieri anki li tara l-mekkaniċi jaħdmu fuq il-karozzi. Dika hija xi ħaġa li vera li kull ma minna ġiex minuti, ma dawk il-ġiex minuti tapprezza kemm fiha xogħol illi żżomm il-karozzi tal-Formula 1 kompetittivi kemm jista' jkun. Biss il-mixja tagħna f'Paddock Club ħanurikom ukoll xi ftit ritratti illi kellna, ovvjament dawn ħaduna bl-ewwel fin-naħa tat-Tawber u mbagħad bdew ukoll jieħduna mal-kumplament tal-Paddock Club. Illi kienet xi ħaġa illi minkejja x-xita xi ħaġa sabiħa wkoll mhux Voldieri. Hawnhekk għandna l-motorhome tal-F1, ftit ritratti tal-motorhomes ukoll. Rbatna ma' Tom Clarkson, il-ġurnalist illi jagħmel il-podcast F1 Nation, illi nissuġġerilkom issegwu, u fil-fatt il-Clarkson kif qedtlu proset tal-podcast li nsegwik minn Malta ħafna pjaċir. Iltqajna wkoll ma' Jack Doohan, il-test driver tal-Alpine, ma ltqajniex ma' drivers għalkemm kien hemm xi ħadd issa ma nafx hekk hux bil-dak jew le isu tax jifhem illi l-ħin li konna għaddejjin aħna kienu għaddejjin Norris u Piastri. Anyway, ma nafx hekk hux vera jew le. U dawn il-tmurruġ tal-Paddock Club kien lejn nofs il-paddock. U min kien qed jgwidana għalilna ejn nitilgħu il fuq speċi issa, għajat l-ismetlu ħodna san-naħa l-oħra. Voldieri, imma kif kien maqsum il-garax kellek kellek 5 timijiet din-naħa, 5 timijiet u 5 timijiet, it-timijiet il-kbar kienu kollha fuq in-naħa li ma morniex, jien speċi rabta tal-dan qed tismettila ħodna n-naħa l-oħra. U qalet alright ejja ħalli mmorru dik il-parti tal-paddock ukoll, imma li din is-sinjorina ma kienitx taf għal ftit sekondi hija li f'dik il-parti tal-paddock kien hemm ċertu motorhome li jien bil-fors rid ngħaddi minn quddiem għax inkella il-mawra tiegħi kienet tkun hemm isfel bla sens. Eżattament, il-motorhomes tal-McLaren fejn jekk għamilna 30 sekond hemmhekk 28 minnhom nuħu selfies ma' trakkijiet tal-Max għamilt. Fil-fatt ikolli nistqar illi il-sinjorina għalt li inti żomm mal-McLaren għaqtali kuriżità. Għalt li le, kelma eżatt kienet inti you're a big fan of McLaren, are you a big fan of McLaren? Kif ratni, u ma jitkellmu jinnuħu ritratti, bum, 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 bittama illi jitfaċċa xi Lando jew xi Oscar jew xi Zac Brown. Voldieri, għattilajva, jina, supporter kbir tat-tim tal-McLaren. Għanti donajt. Id-bissima ma mux speċi għandu xpieċik. Bat reġaw ħaduna l-fuq. Esperjenza indimentikabli tal-ġimgħa u llum ma jiddispeċini l-infaq dawk il-flus żejda l-infaq biex inkun nista' ukoll nħu dik l-esperjenza. Niġu issa għas-sibtu għal-ħadd fejn hawnhekk imbagħad bdejt iktar fukajt fuq l-azzjoni fit-trakka. Sfortunatament xita ma tantx ippermettit li nħu u kesħa. Biss ta' min isemmi wkoll illi s-sibt rajt l-ewwel sessjoni fil-kantuniera Woodcourt, kantuniera leġġendarja tal-kantuniera leġġendarja, hawnhekk ukoll hawn xi ritratti minn Woodcourt u hawnhekk ukoll ritratti tiegħi fil-kantuniera Stow. Il-biljetti tiegħi ta' min isemmi li kienu stajt indur it-trakka il-ġimgħa u s-sibt stajt nara dak minn fejn irid jien il-biljetti normali biex niftehmu. Allura s-sibt il-pjan kien illi mmur nara sessjoni minn Stow u sessjoni minn Cox. Imma il-maltemp ma tantx ippermetta, allura kelli mmur insib x'imkien għaddell u għall-Raw kif ta' tgħid fejn xi tidda. Totinet ma kienx hemm imma għamilta premura illi jiena rrid assolutament nieħu xi ritratti, nieħu ritratt minn Stow. Allura hemmhekk mort. Stow hija kantuniera li għalija
Tfisser ħafna kull ma se nsemmilkom l-inċident bejn Mansell u Piquet fis-87. It-tieni sessjoni ta' il-prova ta' kwalifikazzjoni mbagħad it-temp qisu rranġa u rajthom mill-kantuniera Cops. Fejn fost l-oħrajn rajt l-inċident ta' Sergio Perez illi qegħdin naraw hawnhekk Perez li jinsab taħt pressjoni kbira issa u anki l-aħħar aħbarijiet li kien hemm minn Silverstone jista' jkun illi l-Mexico talwaqt naqtawlu rasu. Jaqtawlu rasu ċoħe. Helmut Marko u Christine Horner. U kif forsi anke rajtu mir-ris li tfajt kienet naqa sorpriża li Mercedes għamlu ħadu il-front row lockout permezz ta' Russell u ta' Hamilton. Paċenzja. Kif rajt li t-temp fetaħ u mbagħad ersaqt lej parti partikolari ta' trakka fejn kien hemm il-park prinċipali kienu qegħdin hemmhekk jagħtu l-logħba bejn l-Ingilterra u l-Iżvizzera. U konna qegħdin naraw il-logħba hemmhekk u kellna sorpriża ħelwa tistennina il għaliex fil-ħin barrani l-ewwel tfaċċa Russell u mbagħad kif ġejna l-lotti tal-penalties jitfaċċa Sir Lewis Hamilton. Voldiri jien għandi xorti ngħid illi rajt logħba tat-tim nazzjonali Ingliż ma' Sir Lewis Hamilton u ma' George Russell. Dik ma jista' jieħu dejna ħadd jiena. Jiġri x'jiġri, l-Ingliżi għaddew bil-penalties kontra l-Iżvizzera ma fuq il-Euro mhux ħanitkellem jien hemm il-programmi ta' Wayne u Andrew żona Ewropea li hawnhekk għamlu parentesi oħra żgħira permettu li ngħid proset il-Wayne tax-xogħol siwi li qed jagħmel ħarsib dal-programmi fis-sajf u proset ukoll lil-Andrew illi assistih. Ukoll komplu nuru kemm il-Kamra Sportiva għandna preżentaturi illi jistgħu wkoll jieħdu over meta ma nkunx nistajjin jew meta jien niddeċidi li nieħu naqa' break żgħir ukoll. Nfakkurkom ukoll nhar is-Sibt se jkun hemm il-programm ta' qabel il-finali u mbagħad se joħorġu tnejn live għal żona Ewropea. Il-programm ukoll qegħdin fuq YouTube għal min jixtieq jara l-programmi preċedenti. U mbagħad minn hemmhekk ġejna għal ħadd. Il-ħadd jiena kelli biljetti fil-sezzjoni ta' Meggitt, Chapel u Beckett's fejn ukoll rajt it-tellieqa tal-Formula 2 filmat qasir ukoll biex nurikom il-viżwali li kelli viżwali eċċellenti, stajt nara mill-ewwel kantuniera kelli l-viżwali ta' nofs it-trakka. Issa fil-fatt nista' wkoll nurikom dan il-filmat qasir. Dan huwa filmat mill-tellieqa tal-Formula 2 features. Taraw hemmhekk kelli viżwali eċċellenti ta' trakka. Eċċellenti, u meta ngħidilkom eċċellenti, eċċellenti. U ħadd ukoll nista' ngħidlek illi it-telqa tal-Formula 2 kienet tajba, it-telqa tal-Formula 1 kienet tajba, ħanitkellmu fuqha dalwaqt. Viżwali eċċellenti kif qed taraw sitt kantunieri u dan huwa l-aħħar ritratt li nixtieq nurikom qabel ma mmorru għal waqfa qasira illi huwa r-ritratt ta' Drivers Parade ir-ritratt ta' Drivers Parade tas-sewwieqa illi wkoll dak tas-siegħa u nofs biex niftehmu fejn ukoll
kien hemm diversi ukoll dan is-sapport prinċipali ikolli nammetti illi fis-sajt fejn kont jien naħseb kont Mercedes sajdi għaliex kien hemm ħafna supporters tal-Mercedes, ħafna supporters ta' Sir Lewis Hamilton u ukoll ovvjament l-appoġġ kien appunt fuq is-Surwiċ. Imma nistgħu ngħidu illi kellna viżwali eċċellenti. Waqfa qasira ħallu wkoll infakrukom f'min qed jirreklama dan il-programm, ibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti tal-programm ħanaddu kemmtejn ukoll fuq il-Grand Prix tal-Gran Brittanja per se. Ibqgħu magħna minuta kollox u nerġgħu nitlu lura. Binkies by Pizza Madness tal-Pjetà issib pizzas bi kwalità maħduma bl-idejn u fil-forn mingħand chefs bi-snin twal esperjenza. Pizzas tradizzjonali bħal margherita, capricciosa u marinara, kif ukoll oħrajn innovattivi bħal mango pork, seafood u pizza tortellini. Dawn il-pizzet issibhom għal prezzijiet veru konvenjenti li jista' jilħaq kulħadd. Għalhekk jekk għandek il-ġuħ u aptit ta' pizza tajba, tlaqna lejn tiqsa l-luqaf tal-Pjetà u morru nieħdu pizza tajba mingħand Binkies by Pizza Madness. Għal pizzet ta' kwalità, prezzijiet għal but ta' kulħadd. Mela, lura hemmhekk wara dan ir-riklam li għamilna tal-Binkies by Pizza Madness inħeġġiġkom ukoll biex tużaw il-prodotti u s-servizzi ta' dan l-istabiliment illi huwa l-istabiliment illi ħanajdu sa jirriklama wkoll waqt il-tliela tal-videos relatati mal-Formula wieħed għal sta tinħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi tiegħu wkoll. Pizza ta' kwalità eċċellenti. Imma issa wkoll tajjeb illi nagħtu naqra ħarsa lejn il-tellieqa niddiskutu ftit it-tellieqa fejn ukoll l-ewwel ħanatu naqsameri ta' ġraw ma ġarax, mbagħad nibdew ukoll forsi ngħaddi xi opinjonijiet jiena anke minn dak li rajt appuntu ġewwa it-trakka ta' Silverstone. Mela, għal min ma jafx rebaħ Sir Lewis Hamilton, it-tieni Max Verstappen u t-tielet Lando Norris, ir-raba' Oscar Piastri, il-ħames Carlos Sainz, Nico Hülkenberg is-sitta fuq ħas, is-seba' Lance Stroll, Fernando Alonso, Alexander Albon u Yuki Tsunoda is-sewwieqa illi ġabu il-punti. L-aktar dawra veloċi fit-tellieqa għamilha Carlos Sainz kien ta' minuta 28.2 9 Sainz illi għamilha wkoll fl-aħħar dawra. Issa, jekk fit-trakka kien hemm 120,000 ruħ, kien hemm 105,000 ruħ kuntenti bir-riżultat għalkemm forsi ma jżommux mal-Mercedes, forsi kien hemm 14,999 ruħ li kienu newtrali, imma kien hemm persuna li ħarġet mit-trakka iddiżappuntata bil-kbir. U iva dak il-bniedem kien jiena għaliex armejna tellieqa oħra. U llum il-ġurnata ngħid imnalla ma ħriġtx live wara t-tellieqa biex kontu tassistu għal super video spot. Jien għaddi ma nistax nifhem meta fil-Muretto Box tal-McLaren se nitalmu ċertu affarijiet. Għaliex l-iżbalji li qed isiru strateġiċi tellieqa wara tellieqa wara tellieqa swewna ħafna punti dis-sena. Issa forsi fil-Kanada konna sfortunati minħabba s-safety car, imma darba għamilna urina. Tuni, illum forsi qed tarawni naqra kalm, ma kieku il-video sar it-tellieqa ta' Malta u l-video sar Malta kien ikun storja oħra. Jiġifieri, minkejja dan filgħodu f'dik ix-xita kontinwa u bit-temp jiftaħ jagħlaq, issa
xi ħaġa tatni x'nifhem illi dit-tellieqa kellha rebbieħ wieħed, Sir Lewis Hamilton, illi f'dak tip ta' kundizzjonijiet nafuh jibrilla b'Mercedes illi reġgħet irritornat f'posta qisha, jiġifieri all in all ejja ngħidu lis-Sur Weech tajnieh it-tellieqa imma rebaħ fair and square. Eh, Bis-Sofja d-diżappunt hemm kien. Nistaqar magħkom illi ħin minnhom waqt it-tellieqa meta Norris u Piastri kienu l-ewwel u t-tieni, x'ħaġa fija ftit tgħid se nagħlaq il-ġej ir-rigal li tant kontili noħlom li dana, illi mhux talli qiegħed nara tellieqa live, imma talli qed nara McLaren rebbieħa, imma naħseb kien ikun too much, għax probabbli minn kops kienu jismgħu ngħajjad, jew kien hemm 17,000 il-Becketts kollu kien jismani. Jiena naħseb illi kien hemm issa ovvjament qed nitkellem wara li rajt diversi videos ta' analiżi u rġajt rajt highlights tat-tellieqa. Stajna minna double stacking iva, għal Piastri ma kienx jispiċċa daqshekk lura. Stajna setgħu kienu iktar deċiżi fil-call iva, fil-fatt bqajna bil-konsulti bejn il-Moretto Box u Lando mhux li m'għandhomx isiru imma ċertu deċiżjonijiet imma rridu jkunu iktar diretti fihom. Il-Mercedes qegħdem issa fil-fatt meta Clayton Healey. Insomma ton ħadda sewġet li laqqa bil-McLaren mistaħħa ta' Max fl-Awstrija u t-tiġrija brillanti il-ħadd ta' Hamilton li Clayton jiena jidher li l-supporter tal-Mercedes. Minix qed inneħħi l-mertu tar-rebħiet tal-Mercedes, Clayton, imma jiena personali nħoss illi din u anke Lando stess ammettija it was a missed chance għat-tim tal-McLaren. Jiena hija inaċċettabbli fil-fema tiegħi issa nkun dirett ħafna illi għandna l-aqwa karozza fil-grid u maħniex qed nirkbu bniela. Minix qed nagħmel ħolm u aspirazzjonijiet ta' kampjonat kif bdew jagħmlu fuq Sky ta' per karità l-kampjonat maħniex se nieħduh. Imma fġieħ is-sewwa kollu meta inti kollok l-aħjar karozza għalmen nippretendi li nirbaħ. Kemm se ndumu niġu t-tieni u t-tielet? Kemm se ndumu niġu t-tieni u t-tielet? Ejja, għandna l-aqwa karozza. Irridu niġġustifikaw ix-xogħol li sar fl-MTC. Jiġifieri, Voldieri għalkemm Silverstone kienet esperjenza sabiħa, ir-riżultat ħallini naqra bdiżappuntat. Nkun onest. Alright, issa ħanaraw fil-klassifiċi evalwat. Ġejna viċin il-Ferrari għat-tieni post imma stillu bil-rispett kollu. Jiena kont il-ġimgħa tlaqt mit-trakka konvint li se nara rebħa l-ħadd. Tant il-McLaren konna qegħdin tajjeb, ma l-istrateġiji bħas-soltu jiddeludu u jiddiżappuntaw. Jiġifieri Clayton Healey qed jikkorreġi ruħu qed jgħid illi ħaseb illi l-McLaren kienet tirbaħ il-ħadd il-Voldieri u kienet tkun seħħet ġustizzja mill-atroċitajiet illi rajna fil-Red Bull Ring fuq hekk. Forsi nitkellmu darb'oħra. Konklużjoni oħra li ġbiet minn Silverstone u di ma tantx dejjem ċertu partit ta' nies li mustejħu nisimgħu ngħid, hija li l-Ferrari reġgħu jirritornaw għall-pożizzjoni tagħhom tar-raba karozza. Distanti ħafna mill-tnejn tal-Mercedes, minna mir-Red Bull, ok, Sainz għamel l-aħjar ħin, imma Leclerc għamel purina oħra, kellu tellieqa diżastru, u anki meta tara l-affarijiet fit-trakka tinnota kemm il-Ferrari kienet maqtuha mit-tlieta l-oħra. Għalkemm Sainz għamel tellieqa kif suppost Voldieri, alla faċċa tal-fatt li ma ġeddewlux il-kontratt, insomma ma dika follija storja oħra fuq il-Ferrari se jkolli ngħid ħaġa. Imdalla mort is-sena ma mortx is-sena d-dieħla Silverstone.
għax is-sena d-dieħla naħseb għandi l-impressjoni li minn għalik sejjer Silverstone u tkun Morġa Monza bil-bnadar li se naraw eh, em, u bl-appoġġ li Hamilton se jkollu Hamilton isejmu mal-Ferrari s-sena d-dieħla. Imma insomma l-Ferrari lura għal post, għal karozza, ovvjament s-sena u l-sviluppi se jiġri fil-fatt tilfu koll il-Kardele li jissaffermu ma' Aston Martin, mekkaniku wieħed mill-miniera prinċipali, ġifiri Vasser għandu ħafna fuq ix-jaqdef. Il-riżultat ieħor pożittiv kien dak ta' Hulkenberg li spiċċa s-sitta. Hulkenberg se tkun istaġun pożittiv, issejna Hulkenberg dem istu bħala sewwieq overrated, imma meta teħ karozza bħal Milħas, naħseb li ġib riżultati rispettabilissimi. L-Aston Martin ukoll ġabu l-punti, Albon ġab ġiex punti għal Williams minkejja inċident żgħir li kellu Alonso u Yuki Tsunoda jala il-punteġġi għal Vikar. Sergio Perez spiċċa l-17, George Russell kien sfortunat li rtira b'water pump u mnallax kullaqqas il-podium rajna. Il-McLaren ta' min ukoll jgħid illi f'Silverstone inkixfu xi borhom jidher li Perez għandu klawżola illi jekk il-distak bejn u bejn Verstappen fil-kampjonat ma jkunx ta' 100 punt sal-waqfa, ir-Red Bull jistgħu jtajru rasu. U jekk naraw il-klassifika tas-sewwieqa ir-riskju hemm qiegħed. Dan il għaliex id-distak bejn Perez u Verstappen bħalissa huwa ta' 137 punt, illi fil-fema tiegħi hija naqra ta' atroċità. Verstappen 255, Hamilton resaq viċin ta' Russell, mill-bqija Sainz resaq viċin ta' Leclerc, ovvjament infakru dejjem illi Carlos Sainz għadu bla siġġu. U dik il-klassifika tas-sewwieqa Norris it-tieni komdu 171 li setgħu kienu ħafna iżjed il-punti. Eċetera, eċetera. Fil-klassifika tal-kostrutturi mbagħad il-ħass telet għal 4 punti taħt il-V-Carb, il-McLaren ġiet 7 punti taħt il-Ferrari issa, għalhekk kettilkom fil-bidu Pirwan qed iżomm il-Ferrari fit-tieni post. U mill-bqija dawk huma il-punti rridu noqogħdu attenti għax hekk il-Mercedes tibqa' tella l-punti u l-McLaren tagħmel l-punti se jkollna l-problemi għal fini ta' kampjonat. Interessanti wkoll naraw se jiġri fil-kamp tar-Red Bull jekk fil-waqfa tas-sajf itajru il Perez minn hemm jew le. Issa, ħarsitta se tmur wara t-tellieqa kienet tellieqa sabiħa. Jħan pjaċir. Ovvjament għajnejja kienu kollu fuq Norris u Piastri. U meta ma kontx qed narahom naraw fit-trakka kont qed nara l-big screen biex naraw ukoll fejn qegħdin u x'kienu qegħdin jagħmlu insomma. Voldri huwa trajna l-ritorn ta' Hamilton li rebaħ id-9 Grand Prix tal-Gran Brittanja, rekord per se. Forsi tmiem ideali tal-vjaġġ tiegħu mal-Mercedes għalkemm tfadal 12 tellieqa u jiena nemmen li jekk l-affarijiet jimxu kif suppost għandhom jinqasmu bejn diversi sewwieqa rebħiet. Anke il-fatt li t-temp kien qed jinbidel ukoll għen biex kun inqas spettaklu. Ma rajtx tellieqa ħażina, naħseb minn 5 tiġrijiet li rajt issa live, din kienet l-isbaħ waħda minkejja l-fatt illi tliet mill-istent isni l-indannat għal-fatt illi armejna it-tellieqa ma dik kuntenta bil-tielet u r-raba illi wara kollox huma l-aqwa riżultat tiegħi meta kont nara tlielaq live ukoll tal-Formula 1. Issa,
ġimagħtejn oħra hemm il-ġimgħa u nofs oħra mill-Grand Prix ta' Budapest tal-Ungerija. Issa naraw se jiġri hemmhekk jiena nispera li Brown u Stella qabdu lin-nies tal-Muretto Box jeżżuhom tnejn, forsi fl-aħħar dak li hu tagħna nieħduh, ċoe ir-rebħ ta' Grand Prix. Għaliex jiena nemmen illi għandna żewġ sewwieqa ta' potenzjal u mhux qed nisfruttawhom bis-suppost minħabba l-bażwati illi qed isiru fil-Muretto Box. Norris għamel żball meta daħal għat-tieni pit stop biex ukoll inkunu qedna kollox. Imma jiena jekk tgħidli x'qed nistenna mit-12 telli għal tfadal issa lu sanna f'nofs il-kampjonat. Jiena ngħid għandi nittama u nippretendi għalmenu rebħa minant Norris u rebħa minant Piastri, Iva. Minant iżew sewwieqa qed nittama li nara rebħa. Imissa dika niskopruha la iżjed il-qudiem. Mela, jien naħseb dak li kelli xi ngħid qed għallum, grazzi il min segwina matul din il-maratona, ma ovvjament xtaqt nagħmilha xtaqt ukoll nirrakkonta l-esperjenza li kelli f'Silverstone. Xi domandi finali. Sodisfatt minn dak li rajt fit-trakka? Iva. Faċilitajiet kullimkien, stands tal-ikel kullimkien, stands tal-merchandise kullimkien, entertainment stands kullimkien fit-trakka. Ċertament tikkonferma l-istatus ta' dar tagħhom f'British Motor Racing. Jalla l-qoddim ikolli wkoll opportunità li nerġa' nżur Silverstone forsi t-temp ikun naqlementi d-darba għax ix-xita li lejt f'dawn l-erba' tiem kienet xi ħaġa monumentali, frustranti ħafna ix-xita u l-kesħa, ikolli nammetti. Imma jalla l-qoddim ikun hemm opportunitajiet oħra illi nżur Silverstone għalkemm ukoll diġà qed naħseb is-sena d-dieħla trakka diġà għażilta, ma nista' issa, ovvjament irid ikolli kollox f'idejja qabel ma nkun nista' naħdem, imma taf forsi bil-Formula wieħed ukoll ikollok opportunità li ddur id-dinja. Jiena vera nammetti forsi il-mawrid tiegħi jiġu naqra iktar milli jistgħu jiġu jieħu ħadd biljett normali, imma l-esperjenza u l-memorji huma worth it. Volliri. Best moment of the weekend. Hemm ħafna, hemm ħafna, hemm ħafna. Jiġifieri naħseb li jkolli nagħżel. Hemm ħafna, ma nistax ngħid mument wieħed għax ifhimni is-selfie li straqt mal-Anton, ġurnata li għamilt Paddock Club. Il-fatt li rajna biċċa logħba ma' Hamilton u Russell. L-ispettaklu tat-tellieqa, Volliri hemm ħafna punti sbieħ, Volliri, punti negattivi ix-xita u l-maltemp u l-kesħa. Imma dawka huma parti mill-logħba. Mela, nifqu għawa l-saħbib. Qabel ma nagħlaq nirringrazzja lill-isponsor uffiċjali tal-programmi tal-Formula Wieħed illi huwa il-Binkies tal-Pjetà. Nħeġġukom x'ukoll tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex ukoll indirettament tkun qed tgħinu l-kamra sportiva. Issa ovvjament qegħdin fil-waqfa tas-sajf, bil-mod il-mod issa nibdew naħdmu wkoll għall-programmazzjoni tal-istaġun li ġej dik imbagħad se noħroġ programm apparti fejn kun qed nispjegalkom se jiġri ma dak l-awwissu. Minn ftit oħra dan il-programm se jkun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu taf subscribe ħalli ma titilfux xejn il-kontenut kollu illi ħriġna minn żmien għal ieħor. Il-video li jmiss ser joħroġ nhar is-Sibt permezz ta' Wayne Micallef u Andrew Zarb il-programm Zona Ewropea. Biss jekk turdu ngħidu tagħna se jkollna reels, se jkollna ukoll l-artikli ħajkomplu, jiġifieri issa l-attivitajiet jibdew ġejjin naqra normali. Jien hekk ma jinqala xejn nerġa' narakom għal video tal-Grand Prix tal-Ungerija li se joħroġ wara dik it-tellieqa nisperaw illi ma jkollniex għalfejn nagħmlu xi video żvot. Il-lejl tajjeb l-aħwa, ħodu ħsieb
u niltaqgħu ma ndumux. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet qalbut ta' kulħadd.